Ġemmek Rakel? Mela Rakel edemmek u fil-fatta unek għaw s-sġi tal-uratu merba issa lilom u koll jedewnek maħna lill-lahwa Gianluca Dorti Samaria u Vincien u Francesca mannix il-pol maħna ma jinsabu kolla unek issa hej kif dortu mela bil-mod hudu poskom kif aħna kollu s-sew mela ħanibda min Gianluca. Malaj. Ekko. Gian, nikolli nsaqsik fil-fatt. Intom fil-fatt propja qegħdin seba'. Ekko. Ma Joseph ma jħobbx jekk jidher daqshekk jew. Poli għat imsifer, inselmulu minna unek jarana. Jgħat istudja Leeds falissa. Joseph, ħanajtek, għandu talent kbir fil-mużika, kemm ikanta kif ukoll idoq, ġifieri u kreattiv immens. Però miktar it-tipi li jħobb joqgħod id-dar waħdu jidoq, waħdu insomma magħna, ma id-dar u daqshekk kif jista' jkun. Allura isu hekk ibbek jaftit marftit lura f'dil-biċċa tax-xogħol. Meta kont fl-2013 daqs sentejn ilu kont propju mal-kantanti li ġejt hawnhekk l-ewwel darba u bdejt tistjek għax fuq speċi ta' ma tkunx taqbad tajt u niftakrek illi konna ħadha l-programm dejjem nagħmluh ntellgħu u nieħu gost kull sena ltaqa' ma' dawn il-kantanti. U niftakar li qalilna li qatt ma mmaġina li sejħu sem fil-Eurovision u f'dal festival mela ħadd sem irbaħtu is-sena ta' wara mhux tal-li preżentajtu ma' waħda mill-iktar artisti femminili għandna f'pajjiżni l-Osko, kantajt magħha u seġġet ħadsem ukoll, ġifieri mhux tal-li mhux bokx ix-xogħol, tal-li tlesni ninfila. Le, ekku. Esperjenza sabiħ ħafna, illi anke dis-sena isu l-aħħar ħaġa li baqli nagħmel fil-Eurovision huwa li naqsam ma' Maħuti. Allura isu qatt ħanagħmluha dis-sena mbagħad probabbli daqshekk. Samaria, ħalibda minnek. Ma timmissjawx imma l-Joseph kajdli da. U ħafna. Fil-fatt kemm jista' jkun u ċerta li dakinhar ħajkun magħna żgur ġifieri. Nimmissjaw kieku nistgħu nkunu seba' dejjem aħjar għax le kien jiġi ovvja kieku nistgħu nkunu seba'. Imma nimmissjaw anyway nafu li dejjem ħajkun magħna xorta ġifieri. Dorti, dejjem narawk bħala solista hekk għal ħadkun maħut hekk kollha x'inhi. Ekku, insomma, ħafna meta jarawni għajdli għaw inti il-manager taħħom. Normalment. Fil-fatt inti li tiħu ħafna. Dak li namel nogos ħafna namlu maħuti u naqsmuħ fl-imkien. Anka kwalunkwe deċizjoni u d-darba il-fat li għedin ħafna, t-neħdu fl-imkien u nqattaw ħafna ħin fl-imkien. Meta tikkonsidra li kolla għanna xogħlijiet differenti allura matul il-ġurnata ma tantx niltaqgħu. Nafu li flaxija dejjem se nkunu qegħdin nirrehearsjaw għal xi ħaġa. Tuħduha bħala quality time, mhux? Vincent, xi tgħidilna? Ekku, aħna iktar kemm inqattaw ħin fl-imkien, iktar aħjar, iktar neħdu pjaċi. U din l-esperjenza hekk taqadna iktar fl-imkien. Francesca? Jina li għal-istess, l-natija li nkun maħuti ġifiri u nċajtaw fl-imkien tar kem nkunu aħjar. Għalfet, għat t-gustaw, Dorti u Gianluca għaxħaddom l-esperienza kħet jitqu. T-gustaw, ħelu għazzajra. Għax t-serja. Vera? Imma d-dar kif t-morru għek, id-dar? Apparti fuq il-kanzunetta s-saħ nitkelmu mill-aspetta l-Eurovision. Tikritikaw il-xurxin jew nkella għandkom sinerġija li... Ovvjament, għal-kem kolla zurundu għost inkantaw, izbali u forsi kultant naqras kullħat ikonna ma nistudjawx il-parti ta' nasi u kultant. U Doriti peress li hija l-iktar responsabli biex għanajtek tal-limna u tara li kollox biex jisew. Mela vera l-manager. Ekku, vera. Kultant, ovvjament, konna naqa, mux xinajdu da, imma forse nirrabjaw għaftit. Imma ovvjament, that's part of the being professional, pratikament. Allora, Doriti tuħsib illi dejjem nibqaw mill-aħjar possibli. Imma fl-istess ħin għal-kem kultant ek isu indumu namlu rehearsal, għax Doriti kont idna nir-rehearsjaw ħafna. Għalina huwa quality time, unħdu għas ħafna fl-imkien, ġifiri. Ħaġa oħra, meta tirrehearsja ħafna, għandek garanzija li mbagħad dakinhar se tieħu gost kemm trid. Għaliex ma tkunx moħħok
x'qed tagħmel. Ix-xogħol bes jissarraf. Allura eżatt, nafu li se nkunu qed nieħdu gost dakinhar. U aħna insomma wara kollox rehearsals huma parti mill-gost ta'. Jiġifieri. Rakel, naf li riċenti kellek esperjenza speċjali ġewwa Londra u xejdinna naqra. Mela, tlajt biex nistudja hemmhekk applikajt tal-iskola, l-ewwel tlajt X Factor. U għamilt tat-tielet biċċa. Għandna ritratti fil-fatt. Mbagħad applikajt tal-iskola biex nistudja hemmhekk, imma applikajt għal record labels u tipo kelli record label aħjar minn skola u diġejt li nibqa' record label u qed nitla' isu darba kull ġimgħa tejpa lista maħabba Eurovision kellu ħafna ġifieri. Tajjeb, mela, jiena noħu gost impalla magħkom ma' kull wieħed waħda minnkom, però li ħanamlu issa fejt ħares lejja ġan, dak il-mod. Aħna tkellimna ma' dizinjaturi kif għatilkom fil-bidu, nixtieq nirringrazzjom minn hawnhekk. Ma tux jissemmew, ma ovvjament nirringrazzjom minn qalbi talli aħna semmajnilhom il-kanzunetta, għamilna ġimgħa magħhom u daw tħaqna ġifieri u tajtx kemm ħarġu bidejat li kieku fil-fatt wara li semgħu l-kanzunetta tagħkom daw id-dizinjaturi għażlu tibdila li kieku jlibsukom kien hemm tibdiliet illi bħal ta' Glenn u hekk kienu umoristiċi. U kien oħrajn illi huma ħasbu li bħassarijiet, per eżempju, jibidlu naqra u ġifieri, dawk kienu idejat tagħhom. Infakkar li dawk l-idejat tagħhom ma jfissux li huma l-idejat tagħni u l-idejat tagħkom, però daw id-dizinjaturi ħasbu biex fil-serata tal-Malta Eurovision il-kantanti jkunu libsinek għal-jom, ħasbu li jkunu libsinek ikunu mal-moda u jkunu tajjeb għal-jom. Fil-fatt, ħanna rawk marruġ viċin mal-istil ta' kif se jilbsu l-aħwa u kif se tilbes Rakel. Mela preparati, ħanibdew b'tal-aħwa u għalunna l-kiku l-aħwa jilbsu hekk. Xtajdidna, ġan? Ġanluka jħossu homeless. Għaz-isptar ma l-bezek. Għasek wara fuq il-par. Bil-bad għafluga ma' Grey's Anatomy jemmek. Għandi par scrubs tipo tal-isptar. Francesca. Tilbizom Francesca biex tuħod ġewa bijom. Veru. Għax nistibom komdi. Sorry, Fran. Fran, skoprina xaħġa oħra. Tilbas il-ħwejjeċ tijaw. Il-vlog vera komdu, tipo kbiru. U toqgħod ġewa. Tilbizuli. Xini? Timmira biex tilħaq xi ħaġa hekk allura qed issiba komda minn Abżet għalik rajta. Mela, u Rakel għalunna kieku jlibsu hekk id-diżinjaturi tagħna. Marru viċin, tina viċin, le, totalment. Hinċ ħatilbes? Laqas. Kullu? Ħallu surprise. Kullu? Xitwi, ma laqas surprise ukoll. All right, mela l-lucky charm ta'kom ħibda minnek Rakel, il-lucky charm li ġiftinti? Dak il-lucky charm. Da jismu Billy. Għara, kemmu ħelu, stenna ħajra. Minu dak? Billy. Da x'tamel bi? Le, dak pratikament tad-dak għan ġifiri daħħani. Ma dejjem ġabli l-ak ta' ġifiri. Il-Billy. Dejjem fil-basktiet u hekk. Kellu għajnejn u intom laħwa x'ġibtu? ċajkun l-lucky charm ta'kom? Ġibna ritratt tal-familja. Għalix, essaċ ma nġorrux lucky charms fuqna aħna. Ma dejjem għanna l-familja li tissapportjana ħafna. Allura, ġibna ritratt tagħhom. Tajjeb, il-familja kollha selluli għal-mami għad-dadi u koll. Mela, grazzi tal-li kontu ma' auguri, daw kienu l-kantanti kollha li tqajna magħhom tal-Malta Eurovision. Għalikom għandna l-Fjuri, grazzi l-Green Supplier Limited ta' Bulmarat, grazzi l-Doris u Luigi. Din għalikom, għandkom il-Fwiha, grazzi l-Poland Waters u kif ukoll Gallettini, Gustino, grazzi l-Attardent Co. Riklami u The Elvis Challenge. Illum ħan il-taqaw Maredent, l-ewwel finalist u l-punti li seħatu il-ġurija. Ibqaw ma' namlu ftit ieħor.